Qabel Marzu 2008, il-membri tal-Kabinett tal-Gvern Nazzjonalista kienu jirċievu is-salarju tagħhom u allowance 5,823 euro fil-każ tal-Prim Ministru u 2,329 euro fil-każ ta' Ministri u Segretarji Parlamentari. F'Mejju 2008, b'deċiżjoni tagħhom li nżammet moħbija, il-membri tal-Kabinett taw lilhom infushom is-salarju tagħhom bħala Ministru jew Segretarju Parlamentari, duty allowance ta' 20% ta' dan is-salarju, is-salarju ta' membru parlamentari, allowance ieħor ta' 20% ta' skala wieħed ta' ċivil u postage allowance ta' 1,500 euro. Dan l-arranġament ġdid beda japplika blura mit-12 ta' Marzu 2008, 4 ijiem biss wara l-elezzjoni ġenerali ta' dik is-sena. Meta dan sar magħruf fil-pubbliku f'Jannar 2011, Lorenz Gonzi kien ħareġ jgħid li huwa u l-Ministri kienu se jagħtu lura żidiet li ħadu bejn Marzu 2008 u Diċembru 2010. Ingħatat l-impressjoni li kienu se jingħataw lura iż-żidiet kollha. Fi frar qabel l-elezzjoni ġenerali, Simon Busuttil kien qal hekk. Jiena informat illi ħlasijiet illi ttieħdu minħabba din il-kwistjoni tħallsu lura kollha sal-aħħar tas-sena illi għaddiet. Iżda ġara biss li l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari ma baqgħux jieħdu l-allowance ta' 20% ta' skala wieħed ta' ċivil. Fil-fatt baqgħu jirċievu is-salarju tagħhom bħala Ministri jew Segretarji Parlamentari, id-duty allowance ta' 20% ta' dan is-salarju u anka is-salarju ta' membru parlamentari. Kull Ministru Segretarju Parlamentari Nazzjonalista talura biss ftit aktar minn 20,000 euro, minn żieda totali medja ta' madwar 120,000 euro li kull wieħed daħħal bejn Marzu 2008 u Diċembru 2011. Dan ifisser li nies bħal Mario De Marco, Chris Said, Giovanna De Bono, George Policino, Carmi Psud Bonnici, Joe Cassar, Jason Azzopardi, Clyde Puli u Mario Gallia żammew għandhom kull wieħed mal-100,000 euro f'żidiet biss li kienu taw lilhom infushom. F'dan id-dawl nifhmu għaliex mistoqsija minn One News, in-nies fix-Shadow Cabinet immexxija minn Simon Busuttil kienu skomdi iwieġbu kemm taw lura. Kemm irritorna? Irritornajlek, irritornaj dak li għadna. Kun prudenti, Dr. De Marco wieġbek diversi drabi fuq dak il-punt. Ma milx il-kalkoli ġenis kemm ġi ritornat